kemm jinħaj jiet il-mulej il-mew tal-midnet jinħamarriġ iżda joġobni li ħerġaluna li triq ħażina u jibda Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Inġbana hawnhekk dal-għodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino biex niċċelebraw is-solennità ta' tħabbira tal-mulej. Illum tinkiser ir-rutina tar-Randan, ara. Diġà kserni kważi 8 ijiem ilu bis-solennità ta' San Ġusepp. Issa llum niċċelebraw din is-solennità festa kbira fil-Knisja, it-tħabbira tal-mulej lil Marija. Qabel ma nirsem fil-quddies ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għar-ruħ Ġorġa Żammit. Nitolbuk maħfra mulej kemm il-darba ma konniex doċli għas-sejħat li tagħmlilna. Nitolbuk maħfra mulej kemm il-darba ma konniex devoti ma kbirniex fl-imħabba lejn Omna Marija. Nitolbuk maħfra mulej kemm il-darba ma konniex messaġġiera tal-ferħ tiegħek. Għalhekk ngħidu flimkien nisqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni b'ħafna bil-ħsieb bil-kliem bil-għemejn billi ħallejt mirijieti. Ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna rina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja l-Alla fil-għolli ta' smewiet u paċi fl-ħart l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irrodulek ħajra glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi jidnubiet tad-dinja ħenna ħarina. Int li tneħħi jidnubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna ħarina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, inti rid li l-verb tiegħek isir bniedem bħalna fil-ġuf ta' Marija Verġni. Għatina l-grazzja biex aħna li nisqallu li l-feddej tagħna u Alla u bniedem nissieħbu wkoll fil-ħajja tiegħu ta' Alla. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u mija kienx wi saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. F'dak iż-żmien il-mulej is-sokta jkellem lil laħas u jgħidlu: Itlob sinjal għalik minant il-mulej Alla tiegħek, f'qiegħ l-art jew fl-għoli ta' smewiet. U għasab wieġeb: Ma nitlobx, ma rridx nittanta lil-mulej. U l-profeta wieġeb: Isimgħu mela dar David, mhux biżżejjed għalikom li tkiddu lill-bnedmin biex issa se tkiddu lill-Alla tiegħi? Għalhekk is-sinjal jagħtihulkom Sidi stess. Arawha, ix-xebba ssirhom bi kollha iben bis-semmeħ Emanuel għax Alla magħna. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjarum ngħidu flimkien, hawn hu mulej ġejt nagħmel ir-rieda tiegħek. Inti ma titaxxax b'sakrifiċċji u offerti, imma widnejja inti ftaħtli. Ma tlabtnix vittmi tal-ħruq u tat-tpattija. Imbagħad jien għedt, hawn jien ġej flimkien
hawn jien mulej ġejt nagħmel ir-rieda tiegħek. Fil-bidu tal-ktieb hemm miktub fuqi li nagħmel ir-rieda tiegħek. Alla tiegħi dan joġobni, il-liġi tiegħek ġewwa qalbi, flimkien hawn jien mulej ġejt nagħmel ir-rieda tiegħek. Xandart il-ġustizzja f'ġema kbira, xoftejja ma żemmejthomx magħluqa, mulej dan inti tafu flimkien hawn jien mulej ġejt nagħmel ir-rieda tiegħek. Ma ħbejx f'qalbi l-ġustizzja tiegħek, il-fedeltà u s-salvazzjoni tiegħek jien ħabbarthom. Ma ħbejx it-tieba u l-fedeltà tiegħek lil-ġema l-kbira flimkien. Qari mill-ittra lill-Lud. Ħuti, ma jistax ikun li id-dem tal-gniedes u tal-mos ineħħi d-nubiet. Għalhekk Kristu meta daħal fid-dinja qal: sakrifiċċju u offerta int ma ridx, imma ġisem int ħejjejt għalija. Vittmi maħruqa u vittmi għad-nubiet lilek ma oġbukx. Jien mbagħad qed hawn jien ġejt biex nagħmel ir-rieda tiegħek u Alla kif fil-ktieb hemm miktub fuqi. L-ewwel qal sakrifiċċji u offerti u vittmi maħruqa u vittmi għad-nubiet la ridthom u lanqas oġbuk. Għalkemm dawn titlobhom il-liġi. Imbagħad qal hawn jien ġejt biex nagħmel ir-rieda tiegħek. B'hekk Alla neħħa s-sakrifiċċji tal-ewwel biex iqiegħed flukhom tat-tieni. Bis-saħħa ta' din ir-rieda aħna tqaddisna permezz tal-offerta tal-ġisem ta' Ġesu Kristu magħmula darba għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. Gloria u tifħir lilek Kristu. Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-verb ħa il-ġisem u għammar fostna u aħna rajna is-sebħ tiegħu. Gloria u tifħir lilek. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Fis-siċċar Alla bagħat l-anġlu Gabriel f'belt tal-Galilija jisimha Nażaret anċebba Malsa ma' raġel jismu Ġuseppi mid-dar ta' David. Dix-xebba kien jisimha Marija. L-anġlu daħal għandha u qalilha slima għalik mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Hi tħawdet ħafna għal dan il-kliem u bdiet taħseb bejna u bejn ruħha se titqatt tfisser din it-tislima. Iżda l-anġlu qalilha tibżax Marija, għax inti sib grazzja quddiem Alla. Ara inti se tnissel fil-ġuf u jkollok iben u ssemmih Ġesu. U jkun kbir u jkun jissejjaħ bin il-għoli. Il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru u jsaltana għal dejjem fuq dar Ġakob u ma jkunx hemm tmiem għas-saltna tiegħu. Iżda Marija qalet lill-anġlu: kif ikun dan la darba ma narafx raġel? Wieġeb l-anġlu u qalilha: l-Ispiritu Santu jiġi fuqek u l-qawwa tal-għoli tixħet id-del tagħha fuqek. U għalhekk dak li jitwielet minnek ikun qaddejs u jissejjaħ bin Alla. Ara il-qariba tiegħek Eliżabetta fix-xuħita hi wkoll nislet iben fil-ġuf u ġa għandha 6 xhur dik li għalija kienu jgħidu li ma jistax ikollha tfal għax għal Alla m'hemm xejn li ma jistax isir. Imbagħad qalet Marija: ara jiena l-qaddejja tal-mulej, ħajsir minni skont kelmtek. U l-anġlu tela minn qudiemha. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Qegħdin niċċelebraw din l-Ewkaristija b'ħafna festi. Illum qegħdin fix-xahar ta' San Giuseppe, fix-xahar ta' Marzu. Qegħdin niċċelebraw l-Unzjata, qegħdin niċċelebraw tħabbira tal-mulej
U llum ukoll taħbat is-16 dera tal-Madonna ġewwa Lourdes. Ħanejt kelma fuq dawn il-festi. Il-festa tal-lum hija antika ħafna. Bdiet Kostantinopli fis-sena 430. Imbagħad malajr xterdet mal-Knisja kollha. Hija festa sabiħa ħafna. F'xi postijiet fir-Russja bħall-lum kienu jitilqu kienu kollhom ħafna safar fil-gaġeġ u bħallum jitilquhom biex jesprimu l-festa tal-lum ara. Tħabbira tal-Anġlu lil Marija. Fi Spanja għal xi żmien il-festa tal-lum ma kienux jiċċelebrawha bħallum il-25 ta' Marzu, imma kienu jiċċelebraw fl-Avvent qrib il-miliet fit-18 ta' Diċembru. Ara, il-festa tal-lum hija marbuta mal-miliet. Disa xhur oħra jekk Alla jrid niċċelebraw il-miliet ara. Għalhekk il-25 ta' Marzu mal-25 ta' Diċembru. Ħanejt kelma fuq il-festa tal-lum, hija festa sabiħa ħafna. Hija festa li turi l-imħabba tal-Alla lejna, l-inkarnazzjoni tibda l-inkarnazzjoni tal-iben tal-Alla. Din is-silta tal-iskrittura famuża ħafna. Naħseb imma li kultant taħarbilna. Ħanejt kelma waħda fuq l-ewwel frażi. L-Anġlu lil Marija jgħidilha slima għalik mimlija bil-grazzja. Naħseb fil-Grek it-traduzzjoni eżatta hija ifraħ. Ara, għandek biex tifraħ. Wasal iż-żmien tal-fidwa. Wasal iż-żmien tant mistenni. Ara, dik li San Pawl imbagħad fl-Ittra l-Galatin jgħid meta waslet il-milja ta' żminijiet hawnhu il-mument. Ara, l-Antik Testament kollu huwa preparazzjoni tqala għal dan il-moment li l-iben tal-Alla isir bniedem. Ftitilu qrajna il-patt li Alla għamel ma' Abraham. Alla għamel diversi pattijiet ma' Noè, ma' Abraham, ma' Mosè. Ġeremija jħabbar patt ieħor. X'inhu dan il-patt? Ir-rabta ta' Alla mal-bnedmin. Ftijiem Alla jiftijem mal-bniedem. U l-ikbar rabta mal-bnedmin hija l-inkarnazzjoni. Wasal il-moment tal-fidwa. Kemm hu sabiħ dan il-moment. U jgħidilha mimlija bil-grazzja. Kemm sabiħa. Jiġifieri grazzjuża. Sabet grazzja f'għajnejn Alla. Bħalma Rut sabet grazzja f'għajnejn Buż. Bħalma Ester sabet grazzja f'għajnejn is-Sultana Asweru. Hekk Marija sabet grazzja f'għajnejn Alla. Mimlija bil-grazzja. Din il-kelma mhix daqshekk sempliċej sabet grazzja u daqshekk jew mimlija bil-grazzja, grazzjuża, imma hija lingwaġġ ta' żwieġ. Hija lingwaġġ ta' żwieġ matrimonjali. Bħalma l-mara ssib grazzja f'għajnejn ir-raġel tagħha. Ara, Alla ħajjiżżewweġ l-umanità tagħna. Ħaġa li aħna ma tantx nifhmuha, ma nistax nifhmuha. Alla ħenna għalina niżel baxxa daqshekk li ġie jgħix fostna. Il-bidu tal-inkarnazzjoni. Ara. Kif qed illum ukoll niċċelebraw is-16 dera tal-Madonna ġewwa Lourdes. Jekk tiftakru fid-deriet l-oħra, diversi drabi Bernadette fuq l-insistenza tal-kappillan qaltilha immejdilna x'ismek. Jiena ma nistax nieħu ordnijiet mingħajr ma nkun naf ma' qed nitkellem, ejdilha minn din il-mara li qed tgħid inti.
U Bernadette diversi drabi għajdinna x'ismek minn fid-dera tal-lum, fis-16 il-dera, il-lum, il-25 ta' Marzu 1858, il-Madonna tgħid x'isima taqqat idejja ma' xulxejn u tgħid dawn il-kelmiet jiena jien l-Immakulata Konċezzjoni. U Bernadette kif tgħid l-istorja marret tiġri għand il-kappellan, tirrepeti din il-kelma jiena jien l-Immakulata Konċezzjoni, jiena jien l-Immakulata biex ma tinsihomx. U xi marret għand il-kappellan għaltli ta' x'isima, x'qaltlek? Jiena jien l-Immakulata Konċezzjoni. Għalli taf xi tfisser din? Għaltlu ma nafx. Imma l-kappellan kien jaf. Għax 4 snin qabel il-Papa Pio IX kien ipproklama id-domma tal-Konċezzjoni. Jiena jien l-Immakulata Konċezzjoni. Xi tfisser? Naħseb waħda mit-tifsiriet sbieħ tal-Immakulata Konċezzjoni hija din. Kull ma jien, kull ma għandi, rigal talla. Rigal talla. Naħseb fil-festa tal-lum, tajjeb kieku nixbħu xi ftit lil Marija. Mhux biss inqemuha din il-mara li oġbot lil Alla l-għarusa ta' Alla, għarusa tal-Ispiritu Santu. Imma wkoll nimitawha billi bħala ngħidu hawn jien għamel bija dak li trid. Kultant naħseb li kull darba li ġu għall-Qudiesa, kull darba li ġu għall-Qudiesa, kull darba li ngħidu Rożarju, nkunu qegħdin ngħidu bħal Marija, mulej, għamel bija dak li trid. Għamel bija dak li trid, użani kif trid int. Għatini l-grazzja tiegħek, daqshekk biss. Tolbu l-mulej biex iħenna għalina u jagħtina li niftħu qalbna għas-sejħat tiegħu. Illum hija solennità u għalhekk illum ngħidu l-kredu flimkien. Għal kelmiet niżel mismewwiet għalina l-bnedmu għal-firwa tagħna u għal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu illum niżlu għal kubtejna biex nagħtu qima lil dan il-misteru kbir, it-tħabbira tal-mulej. Jiena nemmen falla. Dak kollu li jidher, dak li ma jidherx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Niżlu għall-kubtejn. Salbuħa għalina, bata ta' Ponzio Pilatu mietu difnuħ. Fit-tielet jum għammen bejn il-wies kont il-kodba mqazza u tara s-semaw qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. Fl-Ispiritu Santu l-mulej li għat il-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li jum weġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti fi knisja waħda Qaddisa, Kattolika, Apostolika, nisqalma modija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qama mill-inwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej għamel. Ħuti Eżies, Alla wettaq il-wedit tiegħu lill-profeti meta bagħat lill-Ibnu Ġesu bħala l-Emanuel Alla magħna. Nitolbu biex bħal Marija, il-Verġni f'qajra ta' Nażaret, aħna wkoll nilqgħu l-kelma li saret bniedem fil-ġuf safi tagħha. Għal Knisja biex fija ma tonqos qatt il-fidi fil-misteru tal-inkarnazzjoni li jiġġedded kull jum fiċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija nitolbu. Għal poplu nudi li lilu saru l-wedit messjaniċi biex jasalu wkoll li jilqa' lil Ġesu
bħala il-Messija nwiet lil David u lil nislu nitolbu. Għall-ommijiet biex jilqgħu bil-ferħ id-don tal-ħajja kif laqeta Marija il-Verġni Safja ta' Nażaret nitolbu. Għarina l-koll biex nkunu nies ta' fidi fejk li ma tonqox mill-wedit tiegħek biex tkun Alla magħna nitolbu. Arruħ Ġorġa Żammejt biex tinsaħ tijieta kollha u twassala fid-dawl u lena ta' dejjem nitolbu. Għalina l-koll li ġejna għal din l-Ewkaristija u għal dawk li jieħdu sehem fl-Ewkaristija kuljum, għatina qalb doċli bħal dik ta' Marija nitolbu. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li għallunna biex nitolbu għalihom, jew wednihom it-talb tagħna, dawk li għallunna biex nresqu it-talb tagħhom quddiem il-Madonna ta' Pino. Nitolbu speċjalment għal Papa, nitolbu għal morda kollha, kemm dawk li jinsabu fl-isparijiet kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom. U għal dawk li għaddej minn momenti diffiċli tal-ħajja biex ma jinsewx li Alla li jenna jħobna bimħabba tal-ġenn nitolbu. Għedin fi xar ta' Marzu u xar ta' San Ġusepp nitolbuk mulej biex bl-interċessjoni ta' San Ġusepp dbierek it-tfal u iż-żgħażagħ tagħna, dbierek il-familji kollha tagħna nitolbu. Fl-ħanet nitolbuk għal pajjiżna, nitolbuk għal paċi fid-dinja mulej dawwal lill-mexxejja tal-pajjiżej biex xalfu it-toroq tal-paċi u mhux tal-gwerra nitolbu. U Alla il-verb tiegħek magħmul bniedem għalina fil-ġuf ta' Marija Verġni, offra ġismu bħala offerta li toġbok għas-salvazzjoni tagħna. Għati lill-Knisja tiegħek li titgħajjex bi-spiritu qaddis tiegħek. Ħalli fuq l-eżempju ta' Marija tilqa' l-kelma tal-ħajja u ssir għaddejja umli tar-rieda tiegħek. Bi Kristus Siedna. Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla li tista' kollox, ilqa' l-offerta tal-Knisja tiegħek biex ili tara fl-ewwel bidu tagħha fit-tnissil ta' ibnek il-waħdini bħala bniedem tiċċelebra f'dan il-jum solenni l-misteru tiegħu bi Kristus Siedna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġej ta' salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bi Kristus Siedna. Li biex jitwieled fostna u għalina l-bnedmejn, il-Verġni Marija laqet bil-qalb tħabbira li inti bgħattilha mis-sema u nislitu bl-imħabba fil-ġuf tagħha bla teba
bil-qawwa tal-Ispiritu Santu li xeħet id-del tiegħu fuqha u hekk seħħew tassew il-wediet li inti għamilt lill-uliet Iżrael. U d-dinja ħasset li baġeb liema bħalu ix-xewqa tal-ġnus kienet waslet biex tintemm. Bil-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-Eżerċitu. Osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbierek minn ġej fisem il-Mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis ta' sew int Mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex midaj ħibati ħajl ħobs ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi, salvana jent, u salvatu tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek Mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar Mulej fil-Knisja tiegħek imxerra mad-dinja kollha. U qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Ġorġa Żammejt li jogħġbok issejħilha għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif bil-Magħmudija mietet f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek tilxox ta' l-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbu. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġużepp, ma' San Ġorġ Preka, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missiena li inti f'ismewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denni. Eħlisna nitolbuk Mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja
tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarix lend nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Ejja nuħu bil-wiefa bħala ringrazzjament ta' wara qalbi ngħidu flimkien. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Wettaq mulej il-fidi tagħna fil-verità tal-misteri tiegħek. Aħna nemmnu li jibnek imnissel minn Marija Verġni u tassew Alla u bniedem. Għatina li bil-qawwa tal-qawmin tiegħu mill-imwiet li bih ħadna s-salvazzjoni ikun jisħoq ilna naslu fil-għena ta' dejjem. Bi Kristu siedna. Ħanejdu dawk it-tlieta vamarijiet lil Madonna li talbet hija stess minn dan is-santwarju ejjew nofruhom skont l-intenzjonijiet kollha tagħna u nofruhom b'mod speċjali għal dawk is-saċerdotej li f'dawn il-ġranet qegħdin jippritkaw l-eżerċizzi u nitolbu għall-insara biex ikollhom qalb doċlej għall-kelma tal-Alla. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħastek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Ħankantaw flimkien. Slima liko Verġni mqazza, jint li dert li l-Bernardina, ġewwa l-grotta min tal-Ħordes biex imħabtek hemm turina. Ave, Ave, Ave Maria, Ave